120 persuna rnexxilhom jikkwalifikaw għal kariga ta' segretarju eżekuttiv tal-kunsilli lokali. Dan minn 200 li applikaw, kariga li magħha se tkun qed iġġib responsabilità amministrattiva u li se tgħin il-kunsilli lokali jkollhom aktar sistema organizzata fil-lokalità u l-komunità. Is-Sibt filgħodu ngħata bidu għall-ewwel sessjoni ta' taħriġ lil dawn is-segretarji eżekuttivi biex ikunu jistgħu jifhmu aħjar l-irwol il-ġdid tagħhom. Din is-sessjoni hija waħda minn 5 li se tkun qed issir kull nhar ta' Sibt. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Stefan Bontempo spjega kif dan it-taħriġ se jżid l-għarfien dwar aspetti finanzjarji u ta' maniġġar fost oħrajn. Aħna ħafna drabi ngħidu dan il-gvern mingħajr ma s-segretarju eżekuttiv ikun ippreparat għar-rol tiegħu. Din is-sena ftaħna dan it-taħriġ għal daw iż-żgħażagħ, il-maġġoranza tagħhom huma żgħażagħ biex jidħlu għal din il-professjoni. Matul l-ewwel laqgħa li saret kien spjegat lis-segretarji eżekuttivi jridu jaħdmu lil hinn mill-kuluri politiċi li jħadnu iżda għandhom ifittxu l-aqwa interess tal-komunità.